Raġel ta' 65 sena huwa l-aħħar vittma tal-COVID-19 biex bekk il-fatalitajiet f'pajjiżna telgħu għal 480. Dan filwaqt li fl-aħħar 24 siegħa instabu 1147 każ ġdid filwaqt li fiequ 285 persuna oħra. Bekk il-każi attivi issa telgħu għal 14,121. Mill-bidu tas-sena s'issa nstabu kważi 4,000 każ ġdid. Fl-aħħar jumejn żdiedu 2 persuni fl-isptar Mater Dei biex bekk it-total ta' pazjenti rikoverati telgħu għal 124. 5 minnhom jinsabu rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva. Din il-ġimgħa kien konfermat li iktar minn terz tal-każijiet tal-COVID-19 f'pajjiżna instabu li huma tal-varjant Omicron. Esperti lokali tas-saħħa jemmnu li l-Omicron possibilment hu l-aħħar varjant tal-COVID-19 li d-dinja se tara, li jfisser li hemm tama li fi żmien qarib se naraw it-tmiem ta' din il-pandemija li ħarbtet il-ħajja ta' kulħadd. Il-firxa tal-Omicron meqjusa bħala ferm iktar b'saħħitha mill-varjant ta' qabel, id-Delta, tant li fuq medja każ wieħed tal-Omicron kapaċi jinfetta mill-inqas 3 persuni. Fortunatament, minkejja li l-firxa tal-Omicron ferm iktar b'saħħitha, tant li Malta bħal ħafna pajjiżi oħra rreġistrat numru rekord ta' każijiet, is-sintomi li wieħed ikollu minn dan il-varjant mhumiex daqstant qawwijin daqs varjanti oħra. L-esperti mediċi qed jibqgħu jappellaw biex wieħed jitlaqqam bil-booster ħalli d-dinja tkun tista' tirbaħ il-battalja kontra l-pandemija.